Fisem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Antonio, Marija u Joseph Buġġejja. Ieħuti jinħossuna il-koll il-mistiedna tal-mulej għal din il-laqgħa tagħna miegħu. U l-istedinna għandu kelma li tmantnina. U l-istedinna qed iħejji din il-mejda tal-Ewkaristija biex jiena u int nistgħu ngħixu bih. U quddiem l-imħabba kbira ta' Alla lejna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Lej għadini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruftalla bil il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħen għalina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nsiru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. M'hemmx Alla ieħor ħliefek li jieħu ħsieb kollox biex ikollok turih li ma qtajtx il-ħaq ħażin. Għax is-seta' tiegħek il-għajn tal-ġustizzja u għax inti sit ta' kollox lil kulħadd tagħder. Int turi saħtek ma' min ma jemminx fil-kobor ta' setetek u trażżan il dawk li għalkemm jafuha jqumu kontrija. Għax sit il-qawwa int tagħmel il-ħaq bil-ħniena. Lilna tmexxina bi tieba kbira għalkemm għandek is-seta issiba wkoll meta trida. B'dan l-emil int tallimt lill-poplu tiegħek li l-ġust għandu jkun twajjeb. Din hi t-tama sabiħa li inti tajt lil uliedek li inti tagħti żmien għall-indiema ta' dnubietom. Il-kelma tal-mulej. Mulej inti twajjeb u taħfer. Inti, Sidi, twajjeb u taħfer. Kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Mulej inti twajjeb u taħfer. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jissebħu ismek Sidi. Għax kbir int u emejjel tal-għaġeb tagħmel, int waħdek Alla. Mulej inti twajjeb. Int Alla Sidi, ħanin u twajjeb, iddum biex tagħdab, kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħen għalija, għati qawwa lil qaddej tiegħek. Mulej, qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani, ħuti, l-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna
Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Kjoġobkom inqumu bil-wiefa. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies din il-parabola. Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed raġel li żera żerrija tajba fil-għalqa tiegħu. Iżda xejn in-nies kienu reqdin, ġiladu tiegħu żera s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta imbagħad il-qamħ nibet u ħareġ żbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Risqu il-qaddejja fuq is-sit il-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerrija tajba żrajt fil-għalqa tiegħek. Mela di s-sikrana mnejn ġiet? Iżda hu qalilhom: Dil-biċċa għamilieli xi għadu tiegħi. Tridux immorru niġbruha qalulu l-qaddejja. Le qalilhom: Għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom nejn taqilgħu magħha il-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru t-tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad ngħid lill-ħassada: Iġbru s-sikrana l-ewwel u warbtuha qatta l-ħruq. Imbagħad edu l-qamħ fl-imħażen tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Il-parabola tal-lum iżjies tkompli ma dik anke tal-ħadd li għadda. Tiftakru il-ħadd li għadda kellna il-parabola fejn il-bidwi imur jiżra u jitfa' iż-żerrija ma' kull imkien fil-wita fejn hemm il-blat fart tajba. Illum għandna żerrija u parabola oħra titkellem dejjem fuq iż-żerrija u ma ninsewx li fil-paraboli iż-żerrija hija xbija tal-kelma ta' Alla li tinżera li l-mulej Alla jiżra fil-qalb tiegħi u fil-qalb tiegħek. Għalhekk niġu hawn aħna kull nhar ta' Ħadd u niftħu qalbna mhux biss widnejna u nilqgħu nisimgħu dik il-kelma ta' Alla. Għax dik il-kelma ta' Alla jkun qiegħed jiżraħħa fil-qalb tiegħi u fil-qalb tiegħek. Għax Alla jrid li aħna nagħmlu l-frott. Il-parabola tal-lum hija xi ftit differenti. Il-mulej żera iż-żarrija fil-għalqa tajba, imma l-għadu jiżra s-sikrana. U jiżraħħa tard għaliex jgħidilna wkoll meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iżbul. Il-qamħa mill-ewwel ħarġet iżbula u bdiet turi li dik il-qamħa sejra tagħti l-frott. Il-għadu żera s-sikrana u din nibtet wara. Imma nibtu flimkien. U din hi l-ħajja tagħna. Din hi d-dinja li fija ngħixu. Dawn huma l-mumenti li jiena ngħix il-ħajja tiegħi ta' kuljum. Il-mument fejn jiena nintebaħ bit-tajjeb li hemm fija,
bit-tajjeb li l-mulej jagħtini, imma ħafna drabi anke biex nagħmel it-tajjeb insejb it-tfixkil. Insejb min ifixkilni. Insejb min jagħtini eżempju ħażin. Insejb min jaħsbu li qisu qed joħnoqni u forsi nistħi u ninħebba. U forsi l-ewwel ħaġa li tmur aħna l-intenzjoni tagħna hija bħal dik tal-Apostli, ejja nneħħu l-ħażin kollu li hawn madwarna. U l-mulej jgħidilhom le, ħalluhom jikbru flimkien għax daw kien tażlu weħidhom fil-jum il-ħsad. Għalkemm anke x-xitla tas-sikrana it-tella żbula u tixbaħ ukoll lill-qamħa, imma hawn qiegħda d-differenza eżies. Li l-qamħa tagħmel il-frott u tiġi miġbura kif qalilna hawnhekk il-mulej Ġesu fl-imħażen. Għax il-qamħa mbagħad tintaħen, jsir it-tqieq, isir il-ħobż u l-koll nieklu minn dik il-ħobża li hija simbolu tal-għejxien. Is-sikrana għalkemm tagħmel iżbula imma jiżbula li mi tajba għal xejn. Hija tajba biss biex tintrabat f'qatet u tinħaraq. U xejn iżjed. U dan għandu jagħmlilna kuraġġ iżjed. Aktar u aktar meta tara il-ħażen madwarek. Mhux taqta' qalbek u tgħid imma l-ħażen, imma l-ħażin donnu qed jirbaħ. Il-ħażin jikber kullimkien, il-frott tal-ħażin jinstema', tat-tajjeb ma jidhirx. Aw l-Indjan jgħid hekk. Siġra li taqa', siġra mejta li taqa' tqaċċat fil-bosk, tagħmel ħoss sħiħ. Storbju meta taqgħu titgerbeb, imma bosk sħiħ kollu siġar, waqt li dawk qegħdin jikbru fiskiet ma tagħmel l-ebda ħoss. Hekk ukoll jiġri fil-ħajja tagħna it-tajjeb u l-ħażin. Xi drabi naraw kif il-ħażin jagħmel ħafna ħsejjes, jagħmel ħafna storbju, jidher aktar mit-tajjeb, imma jibqa' hemm jagħmel storbju, imma frott ma jagħmilx. Għax x'inhu l-frott li minnu jitkellem il-mulej, li lili u lilek ħalaqna biex aħna dan nagħmluh, għalhekk qed jiġra il-kelma tiegħu fina dalgħodu. Huwa l-frott tal-imħabba. U l-imħabba eżies ma tispiċċa qatt. Lanqas wara mewtek għax dak li tieħu miegħek. It-tajjeb u l-imħabba li jintu rejt. U dik l-imħabba tibqa' tgħixha fil-glorja tas-sema. Il-ħażin le. Il-ħażin żera l-mibeda. Il-mibeda tibqa' forsi iddur fuq l-art imma ma twassalx għal paċi tal-qalb. Il-mibeda twassal biss biex tiġi maħruqa. U l-mibeda tinħaraq bit-tajjeb. Kemm huma ta' kuraġġ u nagħlaq bihom il-kelmiet tal-Apostlu San Pawl. Il-kelmiet meta qalilna ħuti. L-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Ħafna drabi naqtaw qalbna. Imma hemm l-Ispirtu ta' Alla fina. Għalhekk irċivejnieh fil-Magħmudija u fil-Griżma tal-Isqof. Biex aħna nagħmlu t-tajjeb. U f'kull wieħed minna eżies hemm it-tajjeb
Ara ma noqogħdux niġġudikaw lil xulxin u nippuntaw subajna lejn xulxin biex infittxu kif jgħid il-Malti ix-xara fl-ħaġina. Għax kull wieħed minna wkoll fih ukoll hemm it-taħbit u l-ġlieda bejn il-qamħ u ż-żinżanja u s-sikrana. Imma il-mulej Alla tefa' fina l-ispirtu tiegħu li huwa aqwa mill-ħażen. Ejjew inħallu l-ispirtu t'Alla jaħdem fina. Ejjew nemnu dak li jedna dalodu fis-salm. U meta matul din il-ġimgħa għaliex żgur kemm jien u kemm intom sejrin niġu it-tentati biex ma nagħmlux it-tajjeb. Sejjer ikun hemm momenti li jaqtowna qalbna, li jitfgħuna mal-art. Sejjer ikun hemm momenti fejn jien nintebaħ bid-dnub tiegħi u ngħid jien tlift kollox, jien m'iniex kapaċi. Le. Ftakar x'irrispondejna flimkien dalgħodu. U din żommuha magħkom matul din il-ġimgħa. U meta jiġu dawn il-momenti taqtih il-qalb, nirrepetuha flimkien bħala talba biex nagħmlu kuraġġ lilna nfusna. Ħalli nkomplu naħdmu u nagħmlu it-tajjeb. Għax il-mulej żera l-kelma tiegħu fina u l-kelma tiegħu kapaċi tagħmel il-frott fil-qalb tiegħi u fil-qalb tiegħek, fil-ħajja tiegħi u fil-ħajja tiegħek. U x'irrispondejna flimkien? Mulej, inti twajjeb u taħfer. U għalhekk xejn inti tesperjenza il-ħażin fik, id-debbolezza, id-djufija. Tgħid jien mitluf, imma dur lejn Alla u għejdlu mulej, inti twajjeb u taħfer. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew nistqarru bil-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma jum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar mamodija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nerfgħu qlubna lejn il-mulej u nresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex bil-għajnuna tal-Ispirtu Qaddis tiegħek hija tkompli tiżra f'qalbna il-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej għalina u għal dawk kollha li qed iħossuhom maħkuma mill-ħażin ta' madwarhom. Fakkarna li l-imħabba tiegħek tirbaħ kollox. Atina l-qawwa biex aħna wkoll nagħmlu l-ġid u naħfru kif int taħfer lilna. Nitolbuk mulej għal dawk li qed iħossuhom weħidhom. Għamel li permezz tagħna isibu min jurihom l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej birek u qaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li kull familja tkun għalqa għammila fejn tikber fija il-paċi u l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Inresqulek mulej fiħdanek bl-interċessjoni ta' Omna Marija, id-dbatija ta' ħutna il-morda. Għatihom il-qawwa u għati l-għajnuna meħtieġa
lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inrisqu it-talbiet tagħna. Waqt li tilqa' dawn it-talbiet li aħna ressaqnielek, iftħilna qalbna mulej għalik u għal xulxin biex hekk ngħixu fis-sliem u l-paċi bejnietna. Int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti ġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadim f'sagrifiċċju wieħed tal-patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddies dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra jdnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u intennulek. Qaddis. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla ta' smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawk l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajr ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu
il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqofna Mario, l-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna drubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristus Siedna. Kiew impoġġu l-familji tagħna taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pinu. Ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.